tħarisx dik il-libsa li l-bist. Mux ħannist ħnejt jell-ewwel wieħed li ħarist. Fil-fat irnexxielek rid tiġbed l-attenzjoni. Jien ħadd id-deċiżjoni li nidħol fl-azzjoni. Minn mal-bar inqlajt fuqek ġejt, kellimtek straight u int komplejt. Offrejt lek drink int aċċettajt, mat-tieni wieħed konġa mal-ħajb. Dejt risa lejk, dawwart idejk, dak il-ħin ħarist fajnejk. Ma konċet nixrob bħalek, imma tiegħek dobtu minn fuq xuftejk. Għandi l-post ideali, irridek naturali, b'dik il-ħarsa sensuali. Sexy, sexy, kem qed narak sabiħa u ġismek minnu fwieħa, evadin it-tuffiħa. Sexy, sexy, ideali, naturali, sensuali. Sexy, sexy. Irqadna fl-imkien u omna fl-imkien u dan li rajtien. Mara ħdejja tħares lejja b'nifs ħelu ħelu ġew dnejja. 80% nittiena, 90% jiena, 100% rwiena. Sabet il-ħobb sal snina, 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 snina. Attenta u kieku taf jien kemm qatt attent. U jekk int kuntenta, kieku taf kemm jien aktar kuntent. Ninsabu tajjeb mentalment u fiżikament. Int mill-ewwel fimtni li tinbis tkun just a one night stand. Li ġej għal-minimis, għandi l-post ideali, irridek naturali, b'dik il-ħarsa sensuali. Sexy, sexy, kem qed narak sabiħa u ġismek minnu fwieħa,